Alla huwa dak li jagħtina t-tama mhux vera. U prinċipalment jagħtina t-tama billi ikellimna permezz tal-Iskrittura Mazza. Però b'mod suprem naħseb jiena ikellimna biex iqanqal u jissoda t-tama tagħna fil-ktieb tal-Apokalissi. L-Apokalissi huwa miktub apposta biex il-dawk li huma mħabbtin u għaddejjin minn ħafna provi, forsi ta' persekuzzjoni, ta' tbatija, meta tħallas prezz minħabba il-fedeltà tiegħek f'Ġesu Kristu, l-Apokalissi huwa miktub apposta għal dawk it-tip ta' nies. U allura fir-Rivelazzjoni meta naqrawh ikollna aktar u aktar sabiex dik il-ħajra biex iva mulej ħadd tiġi saltnatek. Għaliex nafu l-istorja kif ħadd tispiċċa. Nafu. U ħadd tispiċċa favorina. Ħadd tispiċċa favorina. Għalkemm bħalissa aħna magħdudin bħala naċ meħudin għal biċċerija, fir-realtà aħna aktar mir-rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U r-Rivelazzjoni huwa propjament il-ktieb fejn jafferma ripetutament li r-rebħa finali hija ta' Alla u tal-Messija tiegħu. Ta' Alla u ta' Sidna Ġesu Kristu. Lejn tmiem il-ktieb f'kapitlu 17 vers 14 naqraw illi il-forzi tad-dlam, il-bima u l-Antikrist u dak l-edewwa tal-la msemmijin matul il-ktieb, dawn jagħmlu gwerra lil ħaruf u l-ħaruf jirbħilhom. Ġifieri b'lingwaġġ sempliċi però qawwi ħafna. Bħalissa ninsabu involuti f'din il-gwerra, f'dal konflitt mad-dnub, ma' Satana, mal-anġli ħżiena tiegħu, f'dinja li mhijiex akkoljenti għal Ġesu Kristu. Din il-gwerra ninsabu involuti fija se tiħrax fl-aħħar ta' żminijiet, dawn jagħmlu gwerra l-ħaruf u l-ħaruf jirbħilhom għax hu sit is-sidien u s-sultan ta' Slaten. M'hemmx dubju kif se tispiċċa l-istorja, tajjeb il-Alla omnipotenti se jirbaħ. Ġesu, is-sit tas-sidien, is-sultan ta' Slaten u dawk li huma miegħu huma imsejħin u magħżulin u fidili. Ma' Ġesu ir-rebbieħ il-Kristus Victor, il-Kristus Rex, li missirietna sikwit faħru b'dan il-kliem, dan it-titoli. Miegħu se jkun hemm in-nies imsejħin, magħżulin u fidili. U ċoħe id-dixxipli tiegħu. Huma nies imsejħin. Alla sejħilna b'sejħa speċifika biex aħna nersqu u iva tingħatalna salvazzjoni hekk kbira. Imsejħin minn Alla. Aħna wkoll magħżulin. Is-sejħa Alla ma ġitniex b'kombinazzjoni, ma ġitniex b'mod aċċidentali, dak li Alla determina mill-eternità, għalhekk sejħilna il-magħżulin tal-Alla, magħżulin kif tiddikjara l-Iskrittura ripetutament min qabel il-pedament tad-dinja, qabel ma Alla għamel il-pedament tad-dinja, qabel ma sar il-ħolqien, Alla diġà kellu l-magħżulin tiegħu. U kif jingħarfu dawn il-magħżulin tiegħu għax huma wkoll fidili. Ġifieri ara l-bilanċ kif qed jiddeskrivina, aħna msejħin bl-Evanġelju, aħna magħżulin mill-imħabba tal-Alla u aħna wkoll fidili. Irrispondejna għall-Evanġelju tant li l-mixja tagħna waħda ta' fedeltà lejn Ġesu. Meta ngħidu mara fidila lejn żewġa, ġifieri żewġa tirrispettah ma taqlibilux u tħobbu turi affezzjoni lejh. U l-Kristjani appuntu jingħarfu wkoll fil-ħajja tagħhom għax huma jimxu b'fedeltà, jimxu f'osservanza stretta għall kmandamenti tal-Alla. Ġesu qal jiena ma sejħilkomx aktar il-sira, ma seħtilkom bib, għax kull ma urin il-missier jiena għarraftulkom. U allura b'din issa rabta Ġesu ir-ras u aħna il-membri fidili tiegħu kapaċi iva nħarsu quddiem bit-tama. Bit-tama illi aħna nies rebbieħa. U din l-ikla li se niċċelebraw flimkien hija wkoll evidenza viżibbli
li t-tama tagħna mhijiex fiera. Il għaliex qegħdin niċċelebraw, qegħdin nfakru avveniment storiku meta Ġesu kien mob bis-salib. Ġarru sal-Kalvarju hemmhekk miet għalija u għalik.